Battalja kontra l-ħin, ħidma li damet għaddejja sigħat twal fil-Marsa, fejn numru kbir ta' pompieri tal-protezzjoni ċivili provaw jitfu n-nirien qawwija li ħakmu scrapyard li hemm fil-viċinanzi tal-flyovers. Minkejja s-severità ta' dawn in-nirien li bdew għal-ħabta tal-11:30 tal-4 fil-għaxija b'xorti tajba ħadd ma weġġa f'dan l-inċident. Sa 8 ta' filgħodu fiż-żona kienet hemm il-pompieri jikkumbattu man-nirien fejn anke nġibu bowsers bl-ilma sabiex jissupplixxu lill-vetturi tas-CPD. Kienu ħafna l-persuni li tkellmu ma' Net News u spjegaw li tħaħen Suez setgħu jiġu nnotati minn diversi żoni tal-pajjiż, dan filwaqt li l-irwejjaħ ta' ħruq kienu qed jinxtammu minn Taslima u mill-Belt Valletta anke wara li kienu għaddew sigħat minn meta beda n-nar fl-scrapyard. Sadan it-tant fl-istqarrija l-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi l-ERA ħabbret li se tkun qed tinvestiga dan l-inċident. Għadu mhux ċar x'wassal biex żviluppaw dawn in-nirien qawwija fiż-żona industrijali li tinsab kantuniera bont minn triq Garibaldi. Il-Pulizija għadha għaddejja bl-investigazzjonijiet tagħha dwar dan il-każ.